fil ġemati li ġejjin il-gvern se jkun qiegħed jiddiskuti l-metodi ta' kif il-Kunsilli Lokali jkollhom aktar fondi mill-Unjoni Ewropea allokati għalihom. Meta s-sit fil-ħodu kienet jindiriz l kongress ta' s fi kif għzira uċija, il-segretarju parlamentari Jose Herrera saħa illi il-problema ewlenija tal-konsilju lokali ija innu għasta rizorsi. Jose Herrera tkellem u dwar il-qasam tal-edukazzjoni u għabbar illi fil jiem illi ġejn set it-nida skema sabiex sindki, konsillira u segretarji eżekutivi ikunu jistaw jedu kawarwihom. Sabiex il-ħidma tal-Kunsilli Lokali tkun aktar trasparenti, il-laqat tal-Kunsilli Lokali se jkun din jixxandru permezz tal-live streaming. Dan sabiex il-publiku minn ġewwa daru jkun jista' jsegwi il-laqat tal-Kunsill. Il-Segretarju Parlamentari għal ukoll li fil-jiem li ġejjin se sir riorganizzazzjoni tad tal-Gvern Lokali. Kif ukoll fil-jiem li ġejjin se tkun qed riforma fil-Gwardjani Lokali sabiex din tkun aktar ġusta. Dwar l-importanza li kongress bħal Sir sirfawdex, tkellimna mal president tal-Associazzjoni tal-Konsilli Lokali, Mark Sand. Naħna nemnu li huwa e, reġun importanti ħafna fil-fihdan fil li ikl għalix jem potenzjal kbir kemm fil-qasam tal-turizmu, kemm fil-qasam tal-fondi tal sa dan il-Kongress ta' Sint ki għandar għall ewwel darba permezz ta' live streaming. Iva li din is-sistema ħna jkollna ċans li jekk lawċi ma jistgħux jinżlu Malta ħajsegwi x'inhu għaddej, viċi versa l-lun qegħdin ġewwa. Intant s sid Filgħodu ħodu diskussjoni dwar il-vot ta' 16-il sena fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Fija ħadu sem politiċi, rappreżentanti mill-Movement Pals kif ukoll mill-Movement Zazax Partit Nazzjonalista.